Vera, il-medi vera offrewilna qabel kienet, ġifieri apparti il-kumpens tal-15 miljun li kienu talbu. Imma f'pakkett illi kieku firmajnieh, sa tgħid li kontu qed tiddiskutuh mela ma konniex, imma d-diskussjonijiet waqfu. U waqfu għal xiex, għax kieku dak il-pakkett ta' diskussjoni li l-kap tal-oppożizzjoni ridna nagħlquh, kieku għalaqnieh u għamilna l-kontrat. Naħseb konna nkunu qed naġixxu kontra l-interessi tal-poplu Malti wawċi. Għal dan il-Prim Ministru mexxej laburista Robert Abela waqt li kienet jiġi intervistat mill-ġurnalista Lavin Malta Janik Paċ. Fil-fatt Dr. Abela brabta mal-pakkett imsemmi mill-Partit Nazzjonalista li kien ġie offrut mill-midi qal li dan kien jipproponi li tinjej jingħata lill-Gvern imma Manuel Island tiġi żviluppata u li jkun hemm iżjed żvilupp fit-totalità. Il-Prim Ministru ta' wkoll aġġornament brabta ma' Manuel Island fejn qal li l-Gvern jinsab fi proċess ta' taħdidiet mal-midi b'dan il-proċess qiegħed fih dan l-Awtorità tal-Artijiet b'numru ta' tekniċi li ġew maħtura qed jaħdmu l-ammonti ta' xinu dovut minn naħa lejn oħra. Għalkemm fil-waqt li midi jagħmel it-talbiet tiegħu fuq ir-restawr li ħallas għalih ġo Manuel Island, il-Gvern ukoll għandu l-pożizzjonijiet tiegħu. Miexi b'mod tajjeb ħafna u fil-ġimgħat li ġejjin inħarsu lura illi dik il-parti tal-konċessjoni tinqala l barra minn kif kien tal-Gvern Nazzjonalista lill-iżviluppaturi tal-proprjetà u tiġi lura għand il-poplu. Dak ikun l-ewwel parti, mela allura l-proprjetà ġiet lura għand in-nies u minn hemmhekk imbagħad tibda il-parti l-iktar challenging ikolli ngħid, jiġifieri l-parti fejn ħanoħolqu dan il-Park Nazzjonali. Tkellem ukoll dwar il-White Rocks fejn fil-waqt li kien hemm tender miftuħ qatt ma ġie ffirmat il-kuntratt. Żied jistqar kif fil-White Rocks hemm il-parti legali li qed tara twaqqih tat-tender u hemm konsultazzjoni pubblika mat-tfal u anke l-anzjani. Semma kif fost l-oħrajn ġew proposti obstacle course outdoor gym kif ukoll area għal pets. Għal kif b'tindifa jistgħu jinfetħu l-ewwel żoni fil-waqt li mbagħad tibda r-riabilitazzjoni tal-bini. Dr. Abela semma wkoll l-akbar budget li ġie mħabbar għal din is-sena kif ukoll it-tax cuts. Għal kif laqgħa tal-Gvern huwa dak li jżomm il-miżuri għaddejjin. Star kif dawk li huma sidin ta' garaxx jew għalqa issa jistgħu jibbenefikaw bħala first time buyers xorta waħda. 6 snin wara l-ħatra tiegħu fil-waqt li rikonoxxa l-kisbiet li saru, Dr. Abela taħarsa wkoll lejn l-isfidi kif ukoll qal li ta' kuljum jagħmel eżami tal-kuxjenza. Nibqa' naħdem ta' kuljum biex nigwadanja l-fiduċja tal-poplu. Jien differenti minn ħadd ieħor ma nemminx illi l-fiduċja tal-poplu hija dritt sagrosanti qatt ma ħammur b'xi narrattiva li ngħid li jiena mmuru f'xahar nirbaħ elezzjoni. Anzi ngħid li ta' kull siegħa irrid nibqa' naħdem biex il-fiduċja tan-nies nibqa' nżomma miegħi u dik tagħmilha biss billi tieħu deċiżjonijiet li jkunu fl-aqwa interess tal-poplu.